Merħba tfal, jien Marguerite u l-estate storja ħelwa illum li tfakkarni fil-karnival. Żmien sabiħ ħafna fejn tara ħafna kuluri, żmien li joġobni x'ikun hawn ħafna briju wkoll. Għalhekk għażiltu dan il-ktieb. Il-ktieb jismu Isħaba l-imqarba fil-karnival. Kitba ta' Marija Attart u disinji ta' Janet Vella. Ejja naqraw il-ħarsetta. Isħaba l-imqarba fil-karnival. Ix-xewqa ta' Katrin, Martin, Filippa u Daniel kienet li jgawdu il-karnival. Iżda sħaba l-imqarba kellha ħsieb ieħor. Tajt irnexxiela sħaba tirrovina l-gost ta' kulħadd. X'għamlu tfal biex jeħilsu minn sħaba? X'għamlet in-nanna Ġanna x'in daħlet fl-ispirtu tal-karnival? Ejja naraw li stajdilna l-istorja. Kien is-sibt filgħodu, tieni ġurnata tal-karnival, u Katrin libset il-kostum ta' frawla. Hi kienet sejra l-belt Valletta biex tara l-isfilata. Katrin kienet sejra mal-kuġina tagħha Filippa li libset kostum ta' fjura. Imma sħaba l-imqarba kellha pjan ieħor għalihom. Hi kienet beħsieba tagħmel ix-xita biex Katrin u Filippa ikollhom joqogħdu ġewwa. Hekk kif xirfu rashom mill-bib ta' barra, bdiet nieżla x-xita ktieli ktieli. Nini toħorġu, qaltilhom Isħaba. Daniel, il-familja tiegħu u sħabu kienu armaw karru kbir. Kien il-karru tar-re tal-karnival, kien karru majestus, imżewwa b'kull kuluri marru biex joħorġuh mill-maħżen. Imma sħaba l-imqarba ridet tagħmel li jiftilla, ridet tagħmel xita bil-ħodon biex tħassar il-gost u d-divertiment ta' kulħadd. Hekk kif Daniel, il-familja tiegħu u sħabu marru biex joħorġu l-karru, bdiet nieżla xita bil-qliel. Nini toħorġu, qaltilhom Isħaba. Martin kien sejjer ma' missieru biex ibiegħu il-perlini u l-prinjolata. Ommu u ħuh kienu ser ibiegħu bżiża u sfafar. Missier Martin mar joħroġ il-van imma sħaba l-imqarba kellha ħsieb ieħor. Nini toħorġu, qaltilhom Isħaba. Martin ċempel l-ħbib tiegħu Daniel, Katrin u Filippa. Ara naqra xi ġralna qalilhom. Konna sejrin ingawdu l-karnival u telet sħaba mqarba u qiegħda tagħmel ix-xita apposta biex tħarbtilna kollox. It-tfal ftehmu biex jitqu bi-sħaba. Qabdu jkantaw taqbila tal-karnival u bleħenoli bdew jgħidu kemm jifilħu. Maskarat tin Perlina għax warajk għandek xadina, minflok waħda tini 2 għax inniżlek għall-kubtejk. Tant għajtu li sħaba qabadaw ġieħ ta' ras u kellha titlaq. Ħarġet ix-xemx u tfal setgħu jmorru jgawdu il-karnival. In-nanna Ġanna wkoll daħlet fl-ispirtu u bdiet tanni taqbiliet Maltin marbutin mal-karnival. Għal wiġi mingħajr mistri, għalhekk dal-jiem sbieħ il-karnival li kien battal issa ġie. Tant kienet ferħana n-nanna li ma setgħetx tieqaf tanni u għanniet taqbila wara l-oħra li kienu jħobbu jannu n-nies ta' ħalaxa. L-ewwel xahar, it-tieni xahar, it-tielet xahar, il-buffu hija żgħar x'għamlilna l-mara tiegħu qabdilha malajr idea u ħadha d-dar miegħu. L-aħħar taqbila li għanniet in-nanna kienet: Sinjorina, tini Perlina, qabel titlaq u tħallina u jkun spiċċa l-karnival.
Meta kienu l-belt Martin, Katrin, Filippa u Daniel kantaw l-innu tal-karnival. Jajtu xjuħ u jajtu tfal, viva viva il-karnival. U b'din l-aħħar silta ħelwa taqbila jiena ma stajtx nieqaf milli naħseb kif nista' nagħmel karru żgħir biex intom forsi tkunu tistgħu taħsbu x'tistgħu tagħmlu fi żmien tal-karnival ma' ħbieb tagħkom ukoll. Tistgħu tilbsu xi kostum sabiħ, forsi tgħinu lil xi adult, il-ġenituri tagħkom ma nafx min għandkom jafi ħejt. Jiena nħobbhom ħafna l-kostumi ngħid għalija, imma mhux kulħadd huwa maqtuħ l-istess. Fil-fatt jiena hawnhekk kif qed taraw ħadd stampi sbieħ mill-ktieb għax jiena ma nafx impinġi daqshekk, allura użajt l-istampi tal-ktieb. Tajthom uħloqt dawn il-kartelluni ħelwin. Kif qed taraw għandna l-istampa ta' Nanna Ġanna, għandna t-tfal hawnhekk libsin kostum, għandna il-buffu li ma jistax jonqos kif jiftaħ il-karnival, taraw ħafna bħalu. Għandna tifel ieħor hawnhekk liebes ta' Indjan. Għandna dik is-sinjorina Spanjola. U għandna t-tifla l-oħra wkoll hawnhekk, waħda libsa ta' fjura. U l-oħra libsa ta' frawla. Dawk il-karattri li semmejna fl-istorja tagħna illum. Għal din hawnhekk ukoll għandna fil-fatt il-karru tal-karnival kif qed taraw jiena l-ewwel ma għamilt ikkupjajt l-istampi għax ma kont se nġibhom sbieħek, għamilthom bil-plastik kif qed taraw liminajthom. Kull ma għandkom bżonnu taqtaw mad-dawra, taqtaw xeżad biex ma tħallu xejn barra u jieħu din il-forma. Kif qed taraw hawnhekk. Jien ħanagħmel il-karru trionfali tal-karnival. Għandkom bżonn mela l-istampi, kuluri varjati ta' karti ta' tajr, għatu ta' kaxxa, ftit ieħor karti maqtuwejn forma ta' frenza biex inżejnu il-karru, karti oħrajn tat-tajr issa nurikom kif titwhom ħalli taqtaw il-forom tal-fjuri, fjuri koloriti, u passoltu jkollna bżonn imqas tajjeb, lapes, kolla, xi klips ukoll għax dawn importanti għax inkella ġili jiċċaqilqulek l-affarijiet, u anka l-stapler għali għadin, u naqra kollha wkoll biex twaħlu l-fjuri. Kif qed taraw hawnhekk jiena ksejt l-ewwel ħaġa li għamilt ħanurikom kif tidher min-naħa ta' ġewwa, il-kaxxa ksejta bil-karti tat-tajr abjad. Għamilt tlieta fuq xulxin, għamiltilhom naqra kollha u żejjinthom ftit bil-konfetti jew inkella biċċiet tal-karti li intom ħajfdlilkom meta taqtaw il-fjuri. Kif se nagħmlu il-fjura? Mela l-ewwel m'għandkom bżonn hija strixxa karta tat-tajr, hekk se nagħmel issa jien. Kif qed taraw hawnhekk it-twija fit-tnejn biex tkun komda anke għal idejkom għandkom bżonn ħafna spazju għal din l-attività. Issa jekk ħanamlu fjura kbira, ħanitwa hekk. Għal darba 2 3. Darba 2. U hekk it-tielet darba. Importanti ħafna li fejn għandna t-tinja tafġuha sewwa ħalli ma tiċċaqilqilkomx. Tistgħu titwa darba oħra fit-tnejn u terġgħu titwa għal darba oħra. Sakemm tiġikom dan id-daqs kważi titkun kwadra. Ma jimpurtax jekk ma tkunx eżatt u jekk tkun xi naqra mqattax ma tiġix tidher. Meta lestejtuha hekk terġa' titwiha u fuqha sa taqbad il-lapes u ħatpinġi dak li taħseb li għandu forma ta' fjura. Issa jiena ħandawwar għalejja biex inkun iktar komda l-idejja tajjeb. Għandek bżonn naqra
lapis li jikteb sewwa biex inti tkun tista' tagħti forma tal-fjura. Meta timmarka hekk, inti tkun taf li meta ħataqta' waħda sa taqta' ħafna bħala. Fil-fatt hawnhekk lestejtilkom oħra biex ma ndumux ukoll. U peress li l-kulur huwa isfar tidher iktar, hekk kif jiena mmarkajta hawnhekk, in-naħa l-oħra bdejt naqtaw. Taqtaw sakemm ikollok il-petali kollha flimkien imma jkollok ħafna. Nkompli naqtaħħa biex anke intom tifhmuni aħjar kif tiġi din il-fjura. Sempliċi ħafna u tista' tagħmel kif edna kull kulur minnha. L-importanti li din in-naħa ma taqtawx, dak jiġi in-nofs tal-fjura. Hekk kif tajt il-petali bil-forma, sa nerġa' nsib in-nofs. Ekku, tista' tbressaqhom. Hekk ħalli timla l-vojt. U terġa' tressaq anke ftit ieħor min-naħa ta' wara wkoll, ħalli tiġi ffullata. Hekk kif titlesta din il-fjura, ma baqalna xejn ħlief issa ninżommuhom flimkien permezz tal-istapler. Naqra perikolus l-imqas imma jekk ikollkom adulti jgħinkom jista' jagħmlilkom din il-biċċa hu. Issa li għandna l-petali kollha mwaħlin ma' xulxin kif qed taraw, kull ma baqgħu intuhom naqra forma. Issa biex intuhom din il-forma, kif qed ngħidilkom hemm bżonn li jkollkom adult tal din il-parti tal-fjura u tridu tinnuklawhom ftit. Mill-ewwel jieħdu l-forma. Jekk taqbadhom tlieta ta' warajja tinżel waħida mbagħad. U tibqa' sejra hekk mal-petali kollha. Għal-bidu tista' taqbad 6 u mbagħad waħedhom jibdu jinfetħu. U tibqa' sejjer hekk sakemm tasal kważi fl-aħħar. L-idea li ma tużax tape tal-plastik hija biex meta niġu biex inwaħħlu l-fjura issa nurikom għaliex mill-ewwel teħel il-karta tat-tajr mal-karta tat-tajr. Jekk ikolkom il-plastik ma teħilx. Allura importanti li hawnhekk jibqa' karta tat-tajr. Hekk kif tlestu dawn il-forom kollha kull ma jonqosu li tuwa din il-forma. Anka jekk ukoll diġà ħadet forma ta' fjura kif qegħdin taraw. Tafasa ftit ħalli titkemmex il-karta tat-tajr u ma tiqpax wieqfa. U hekk għandna fjura lesta. Ma baqa' xejn ħlief taqbad din il-fjura issa u sassibilha post hawnhekk. Jien għamilt ħafna forom differenti kif fettilli ma qatx naħseb ħafna imma kull kulur l-importanti li jkunu kull kulur. Fil-fatt din il-fjura nista' kważi nwaħħalha hawnhekk. Naqbad ftit kollha u sa nwaħħalha f'dan it-tarf. Importanti li jkollok kollha tajba. Saħan sitra anka b'din il-kolla wkoll jekk inti toqgħod naqra attent. L-ewwel karta basta mhux kollha li tixxarra bl-ilma. Ekku, u dik hija l-fjura li titwaħħal hawnhekk. Santija naqra ċans tista' tuża paper clip biex iżomma fil-post sakemm tinxef. Dawn issibhom f'diversi ħwienet naqra kbar, allura tajjeb li jkollok minnhom biex sakemm tibda tagħmel fjura oħra l-oħra tilħaq tinxef. Din in-naħa ħallejta vojta, ħanejdilkom għalfejn. Ħallejta vojta għax hawnhekk fejn tajt il-karru trionfali, ir-re tal-karnival sa jitwaħħal tfal. Kif qegħdin taraw. Npoġġi hawnhekk ħalli kolkom idea aħjar. F'dan il-każ għax kien beħsibni nerġa' nużhom dawn l-istampi tista' tuża wkoll il-velcro. Tista' taqta' biċċa għax forsi din tintrema imma l-istampi sbieħ tista' tużhom għal xi karru ieħor sen oħra, jew forsi għal xi ħadd ieħor li għandu xi idea oħra sabiħa.
Jekk tuża velcro, tkun tista' terġa' taqlaħħa u twaħħalha għal darb'oħra. Dak titwaħħalaw u din teħel minn żewġ naħat. U hekk għandkom il-karru. Issa ma baqa' xejn ħlief li npoġġu il-karattri kollha li tkellimna fuqhom fl-istorja tal-lum. Issa jmorru fuq il-karru tal-karnival. Kull ma għandkom bżonn huwa tagħmlu daqqa ta' imqas, in-nanna ħateħel fuq wara għax in-nanna l-aħħar li marret. Fil-fatt għandi x'imkien in-nanna ħanpoġġu lilha l-ewwel. Kull ma għandkom bżonna li jom daw stikka tal-lollipops, daw insibuhom fil-ħwienet u mhumiex għalijin laqqas. In-naħa ta' quddiem ħanpoġġu il-buffu li huwa tant importanti fil-festa tal-karnival. Hawnhekk għandna l-karattri kollha li ntqajna magħhom f'dan l-avveniment sabiħ. U sa neqpa' nwaħħalhom dawra tont biex tħares minn fejn tħares lejn il-karru ħatara xi ħadd iħares lejk u ixejjirlek. Kważi kważi tistħajjilhom ħajjin. U għandna l-aħħar waħda hawnhekk li għandha posta wkoll. Ħandawwar naqra il-karru biex taraw aħjar. U kif qed taraw għandna l-karattri kollha ta' din l-istorja. U nistgħu npoġġu wkoll ix-xadina li importanti ħafna niftakru f'dawk it-taqbiliet sbieħ tradizzjonijiet ħelwin Maltin li ma jmutu qatt. U mod sabiħ kif aħna nibqgħu nfakru it-tradizzjonijiet tagħna. Hawnhekk insejt insemmilkom imma fl-aħħar huwa importanti wkoll li dawn il-karti tat-tar faċilment tagħmilhom il-karta mitwija x'insejt insemmija ma ħanerġa' nsemmilkom taqtaħħa biss dritt tista' titwija u kull ma trid ittihom daqqa ta' mqas għad drittek. U tista' ddaħħalhom bejn il-fjuri biex tagħti naqra iktar kulur. Nispera li b'dan il-karru li l-estejt għalikom tajtkom naqra idejat ta' kif tistgħu tqattaw il-ħin liberu tagħkom passatemp, tistgħu toħolqu anka kartolini b'dan il-mod jew xi qalb sabiħa ħamra kollha fjuri, tistgħu tużaw din l-idea għal ħafna affarijiet oħrajn. Grazzi tal-li segwejtuna u nispera li ħadtu gost.